هناك نبقى وننسى مع أكثر كانتانتي ونبقى ونسمعكم السونجز اللي ستسمعوا قاعدة مع نانا للإلينور. نلقاكم هناك في البروجرام. هفنا سفور تيرا إلنا ما نراك مادون إلنا ما نراك إما الكام باك كين كام باك طيب أنا راو دا شيء إك الإلينور طول إزمين Someday you will see Meta għajna għettinna li mort l-Australia, għaskon naf jeli mort l-Australia, marinato, Kif kien? Esperienza sabiħa, u tintaqmu għal-Maltin temmek. Esperienza l-Australia, u nasib esperienza ikbar marinato. Marinato, tuħu pjaċir zgur, mandek. Signori, għamana li Renato! Renato, hej! Kanna, Renato! Kanna, peċirna roba, għet nħos nizzazuħ daqqa għagħi. Ija, ija, ija. Renato, kif? Somma 45 kull-mandi, tajna. Ija, ija. Isma, Renato, kif inti? Għet ħana smajna li kol-mandi. Ħafna ħjarni n-għasċa l-bambini, s-sena għadġi kalli s-sena xoj kera. Lewa kalli stroke. Imma dili stroke, ma don fi spiċċajt li ma tistax titkellem. Mela, għamilt tletxur terapija. Titallem, taqf il-buttuni, titallem. Ġvila, għasbajt tista taqsaf il-buttuni. Jow laqqas tikteb, per No, laqqas tista tikteb, għaffajt għal-daw. Kellek terġa tibda titallem kollox. Mil-bidu, mil-bidu. Ma t-najle, kienet vera esperienza kera. Ustajt kanta, per eżempju? Ma biex inkanta, ma kelli u di, samdejt nibza biex umur wahdi, u ċempil til-Mary Rose u ġit mijaj, u ġit mijaj, u ħagħa straba, ma sa' xinfejma di, għet inkanta l-Enor ta' u fl-istess ħin, għet nisma l-vuċa, jista xaħat iħor għet inkanta mux jena. Għalix moħħi, għalix moħħi beda inkanta l-stajt. Imma xaħat, kif għet inkanta, diffiċ tifejni biex nfejma di, jista għet nisma xaħat iħor. Imma ma prezzaj ċikta ċaħna najdu buja billi ta' l-buttu. Zgulli ta' prezza, ta' prezza, t-najla kolħinu kol momentu. ħaxa jemmet għamil kollok nofs ġismek, ma jek ta' ma t-sta' għamil xej. Meta għamil, meta kaj, meta għamil l-operazzjoni tal-kilwa ta' ħija, l-sa' la' għanna d-disa snin. Li preferi dik, ta' volja kienet operazzjoni terba. Għax neħreb najdu Renato, kim xara bank, tal-kilwa l-ħu. Ma dik kilwa t-tifed, pero. Bista xaqqa ġnata qabel. Għabel il-kanna nkantaw, għaborna miċċejn u meri ros. U ħat wahda, ħat għaddi l-farretta u għaj. ħat wahda l-wicċek. Għalwi, għonis għadik l-istess. Għaddi meri ros li. Għaddlek, dik l-istess, dik l-istess minni. Sobra, għax la zlaqt, la trippjajt.
La ta' finti, ma ta' ta' kun sa' ta' ta' melek. Lazm s-samil, ta' għizur ta' badni minnaw, sa' batti uċċi malak. Madon, fi. Fila' titkellem ma' Mary Rose, fila' t-nara l-bankina ma' uċċu. Kenna una menzumara, mamma mia, mamma mia. Man hop xita. Isma, darba jinti għalu lek li jemmi chicken pox, u xor, kif kiele? O, deqtiġ. Ejdinna malajra, ejdinna, xe t-għagus. Chicken pox. Chicken pox, xie. Dik għabel ma zewiex, jina xol, għamlu li ċajta naqra goffa. Xiex. Bix ma ntawax, ġissi jow, fl-offiċju tal-manager tijaj, u għalla, għalla, l-isptar u chicken pox palissa, u jista kulli t-infirix. U jinti t-immaġina ġumati għabelittiċ, speċi marriċ nimmirata ċek. U ħabib timbati l-għada ġid ponta unik tħok u d-dimi u jiniktar tani panik li taparsi li ħaddi ta' ħabibti li ħatu għot miej fl-offiċju il-ġurnata kolla. U bat reġa ġi CEO għet naġillek ta' għali jisma biex t-preveni għal chicken pox għali t-tindilek bil-ħall. U jina min jafni blajta. Bil-ħal. Blajta sewa, bil-ħal, dillek bil-ħal. Xej ċipsi kun nuqsakum. Mela, mela, mela. U batħa, bibti għalt li sewa raxxu, għalt li morru nishtru l-ħal. Għalt li ujwa da t-tela kollox namel biex ma nimrax. Xrajt il-ħal. U xrajt il-ħal. U l-ħsilt bih ġivi. Le, u bat il-birkun niriduni, nindilek u d-dimu, maġi ta' nissa namel għaddar. Le, xundilek il-xol, nindilek il-xol. U t-tarani nindilek il-xol bil-ħal, u kif rawni nindilek bil-ħal. Kull ħadd jitħabbija, ma insomma, rrid inkun jien hu. Ħana nafda xejn dal-filmat intom qegħdin l-Awstralja, ħana nafda xejn. Renato, iva ġibna l-filmat. Mela, issa. Mela nistiednu lill-Eleanor illi set kanta Back to Life. Eleanor. Eleanor, għanna l-brum u l-issena n-nexina n-konvinċu l-lom Marita biex tkun maħna. Għaxina n-provaw u fl-axħar n-nexina n-ilqawkom fil-program. Grazzi Rita tal-li edha maħna. Isma brum, issena l-oħra inti ħriġt fuq il-parku, bħeta rajta kan kun onessu ma taċċi fem ta' jir, ma t-tem xaġa nieqsa di, jem xaġa nieqsa. Kien ġara xi ħaġa? Wara ġimgħa rehearsals, tlajt fuq il-palk u ma kont qed nisma' xejn fl-in-ears. L-in-ears ikunu jishom headphones li tkun qed tisma' lilek innifsek u l-mużika direttament f'idnejk. U ma kont qed nisma' xejn fil-fatt f'ċertu punt waqt li qiegħda nkanta nagħmel hekk ġifieri biex niċċekkja. U naħseb jekk musera żbala minn waħdek speċi ħe. Żgur mhux qed jaħdmuli. That's within you to turn into strive and to be true. Dame le. Kienet situazzjoni ngħidilha jiena, a fight or flight mode.
Fil-jew you fight it and you keep going, or you fly to determine taqbad titlaq tiġri. Jiġifieri at that point, the show must go on. Rita, inti xi kultant tagħmel leħen Brooke. U ma jarfuk, xo fuq il-telefon. Le, mux jek. Il-veritajja li, per esempio, nirrispondi il-telefon jena. U jgħidlu li Brooke. U jena ġili, per esempio, kien xikun xie ex-boyfriend, dek minn dawk li jgħidlu jena ta' ġimata jgħinu da' sek dawn, taf kif, nejt għan nirrispondi, għan ibqaddeja. Nibda jgħidlu għaw qalbi, u jibda jgħidli, għaw xid, taf kien minn missjajta kil-bira, xħed laqt nejdu vera, kikku taf ma qed titkellem. Ma umma, għan nixu nuru program li kien jisir inselmu għonek li Josephine zab mit-kordina jismu Waltz in Matilda ta' fuqra. Rizziet għaddilek messaċ, Josephine zab mit-kordina, ħana raħ da' xej. Waltzing Matilda, waltzing Matilda, you'll come a waltzing Matilda with me. Inselmilkom u nilqakom għal din l-edizzjoni tal-programm Waltzing Matilda u nistgħu ngħidu li permezz ta' dan il-programm inkunu nafu aktar dwar il-Komunità Maltija fl-Awstralja. Intant, nagħtu bidu għal din l-edizzjoni tal-lum dan is-servizz li ġej. Et-night jena, għandi t-żew t-sijiet l-Australia, daw kumma t-sijiet u l-kuġini kolla t-jaj mill-Australia. Mill-Australia, għallu l-ek. Good luck, Brook! Heart of Gold, Brook! Prova tu warza, mo stai bisho we fellow, do bisho warza. Tu ma, kam tu mukmin, ma somma, ma somma. A volga billel ma. Asher. Asher la giornata ti. Ma da programma ti ricordi au. U du ma idu l'om bisho do per la giglia. Le, le. Lei la giornata. Do ma spelo, do. Asauri. Awrita maġon bi. Għadġiġ la, kemmina la, kemm kont la ki, s-snin ilu, għanke s-sanna maġon, nekas il-babbi, li il-rita, il-mami ta' Ember u d-dedi, u l- min iżjed, il-mami ta' il-mama ta' Petra u d-dedi ta'ħa, Ember, kolla kadok, kolla kadetilu, fit-tiċ ta'ħom jena. U x-rita. U ma ta' rambati pa' speċi, ikku daw l-stars t-lajn egżaru, ek, tossak da' xej, xej mux. U taxki għalli pep, għasint sa' temminni. Xaqli, kri. Ġiħdeja, għalli kemmu xelu r-raġel. Jekku xelu. Miflok għallili, miflok għallili. Jina xiddak, dejt na' meċari. U inti, inti kon sabiħa, u not najd, lekkul darba. Imma l-verri, l-verri, Jina ta' zaqqi fommi, għedik li għandi, għaw minni fimni ħazin, t-tibbe. Duħ ħazin, għedik għandu għapieċi ta' fimni ħazin, ġifiex n-dibbe ta' mxie. Għaxina. Għin nistu da' xej, għalek, tu. Mela, marra għanna li l-Matthew, flimkien ma' l-mamati għaw, Matthew, ek, għandu stil ġdijt ħafna, insomma. Imma Matthew, inti, meta' d-dek għek tiftakar xie storja, għed t-tidna li darba.
kont l-isptaru. Eħe, kellek xi uġi, kien hemm il-mami wkoll. Mela. U x'ġara, ma l-ajrib ma hemm. Dik bażikament kont mort tal l-isptar bluġieħ l-ewwel abdomen hawn. U bdejjem lu testijiet ma jfux xandi u affarijiet hekk, insomma bdew jissuspettaw li appendix. U l-appendix apparently tiskoprija skont il-white blood cells. U allora ħadu testijiet għaddem, tawna r-riżultati u għalluna għalluna appendix għanamlu l-preparazzjoni. Mija finti eġi firri, operazzjoni, kuda. Nizdu t-tjeter. Għatlu bajn. U nitolbu għabel ma jitħol. U daħal, ġifiri, daħal t-tjeter. Preparawni bil-drip, insomma, u kollox. U f'daqqa waħda. Għanibdaw noddu n-numri, għalli sabdot miħaj biex jituni l-drip biex jiraqduni. U insomma, u dejtek f'daqqa sabti kif kienu ħajdaħlu l-drip. Għallu stanna, għallu dan Matthew. Għallu Luiva, għallu Luif u kollox, għallu da pazjent ħażin. Indunaw l-aħħar minuta. Eżatti, qabel ma tawni l-lokju. Indunaw li kont persuna differenti. Mela. Mbagħad murara x'għamilt meta rajtu ħieġ int. Wara ftit minuti. Bajt nikpi. Bil-ferħim, bil-ferħim. Jew kont qed nikpi bil-ferħim. Nispera li bagħha operaw lill-ieħor. Fatt tal-law u niżlu lill-pazjent li kellu jiġi operat. U darba hekk għaddi di. Prop di somni da xejda importa. Għandi din prop. Ma jafx li ġibni għad il-prop. Dira u kol ta' ġaralu di għax ejribo, men, Matthew. Kienet imdendla, kienet imdendla fuq. Issa bicċa. Fuq bicċanjama. Dak kollha l-kolla. Kienet imwaħna bil-kolla fuq bicċanjama. U kien riqet, Matthew. Fuq soddatana. Il-kolla dabet. U istaħsbu li ġara? Waqat fuq rasu. Waqat fuq rasu. Alla daqqa tal-ma. Kemmu bessu. Kollu xintu għalla. Kemm jinbeżżu! M'għandunajniex mal-ewwel? M'għandunajniex mal-ewwel? M'għandunajniex mal-ewwel? Għax kien riqet. Għax iroqom, tattila naħseb batrasi mal-ħajt fil-bxi ħol. Kien riqet. Fejna, fwars dejhom. U naraw il-Madonna fuq l-imħadda, flokrati. Tolam naħseb l-Madonna. Mela jien ta' għandira ni gwarda, di vera di. U kitib li rasira, kol tomorrow il-Matthew. Tomorrow kem billu issa minna li għalli għalli għalli. Għax namnu n-noti xirdu namlu. Għax kol tomorrow hija diskati għaw fi verja. Kol tomorrow Matthew Anthony. This feeling go, I still feel you, like I used to do, but we don't cuddle, yeah we don't anymore, we don't anymore, nah nah. You said you didn't wanna be friends, but we don't text each other, even when we wanna, does your body still remember my bed, when the lights up through you? Think about us. I won't call today, I won't call tonight, I won't call tomorrow, call tomorrow, but I wish I would. So if you want me to, then I'll call tomorrow, call tomorrow. Debora, sì. Debora, Debora. Inti diska tija kete prova taj ċaħġa, u għanda messaċu, jew, xilu l-messaċu ta' diska tija? L-istil ta' songu għu pop Latin, propju dil-kanzunetta, jien dis-sena ma kont senni Husem. Kif smajta il-passjoni u l-enerġija li għandi lejn il-mużika, tatni ċaħġa, speċi rrit nerġa' napplika dis-sena. Jien kont għaddejja minn żmien vera ħażin, kelli relazzjoni sfortunatament, li xi ħadd kien jixrob
Da jinti tkellmu antika. Eżatt. Kien jitkellem bla doċ, moralment affettwani ħafna, kien jgħidli ma wasalt imkien fil-kant, x'tuħu sem Eurovision tagħmel. U dal-kumment vera kissruni. What doesn't kill you makes you stronger. Mm-hmm. So, had me out. Il-messaġġ tiegħek huwa li meta tkun f'relazzjoni mhux hekk abbużiva. Meta tkun f'relazzjoni, l-abbuż nitkellmu fuq abbuż fiżiku, però xi kultant il-kliem qabel ma ngħiduh naħsbuha. Jiena kien hemm min qittin il-pariri jgħidli itlaq mir-relazzjoni, però tant kont tagħmi jew tant kont inħobb li ma kontx nagħti każ u bqajt intawwal u ħlejt iż-żmien eħe. Tibżgħu x'tgħidu le fil-ħajja, tibżgħu x'tgħidu le. Debora, meta saqsejna lill-kantanti kollha x'kanzunetta tixtieq kanta bil-Malti, għattinna inti diamant. Naseb biex jiena. Imma jiena nixtieq ħafna, x'inti ma saqsejnikom min hi l-kantant ta' favorita tiegħek, inti għattinna Kjara, għandna ġibna l-Kjara biex kanta magħha. Mela ħejja, mela. Ċabċipa sinjuri lil Kjara. Jara, hej. Kif il-mod, Pepa, ġandi bankina ta' ħajja. Ma ġisma u ċapħali. Renato, għadu kif ra' l-bankina. Tikkot attent, għanna, zew ġganti għawnek, issa ta' mużika. Ġganta, għalfet tgħid li ġganta. Isma, irrid ngħidlek u mhux biex nagħdilek komplimenti, ma vera tidher sabiħ allura. Thank you. Hemm tim sħiħ ta' nies biex nidherek, jiġifieri ningrazzjahom minn hawn. Isek vara ħin. Il-var ta' Santalina bil-kurkara. Isma, mela t-tiċ allura tagħmlulna tista' tagħmlilna inti djaman tagħmluha flimkien nippruvawha. Pruvawha taħseb, eh? Tija mikrofon. No, thank you. Grazie Anita. Għan umu nerġu. A kappella. Għan umu għan għadu għere. Kif trid. Aħjar il-umu. A kappella, ma. Mamma Signori, moment spontanju ħafna. Vera, ta' xkont se naqa biex. Ma doppi vera jent. Bankina qed ngħidlek, Bebba, bankina. Għax jinn naf li kollha jilbsu ħafna tkaken, fim? Ej, ma. Tal-aħħar ma baqgħux nilbes tkaken, imma l-madaw ikolli nilbes. Alla, ħares kont tibża mill-loli inti. Nibża fil-fatt mill-loli. Kemm tlajt hemm fuq. Ejja, mela, inti diamant. Il-chorus. Il-chorus. Ejja, tlaqna. Inti diamant. F'nofs il-Mediterran għawdex in-bis ta'tini s-serħan bik ferħan. Kiku kellek ta'ti parili, il-kantanti kolla li għawnek. Kjara, inti mort tliet darbiet. Jien mort tliet darbiet, żort kważi d-dinja kollha. L-unika parir li nagħtihom hu illi jiġri x'jiġri, tmorru fejn tmorru, tintaqgħu minn tintaqgħu tkantaw minn tkantaw, saqgħu jkun dejjem fl-art
u bqaw intom, għax dik biss importanti, dik biss. Mela nistiednu lil Debora, si? Brava, Debora, si. Isma kollo spontanju biex nal u ek, biex nal u daċċej da s-sofar. Mina fjuku kantanna xi waħda minn tiegħek hawn dawk tal-Eurovision u kantawha miegħek. Eh, jien. Eh, x'tagħżel. Naħseb ta' qed tgħid il-Debora. Eh, lilek, lilek. Jien naħseb intom li tagħżlu hemmx jien. Eh, x'naħżlu ejja. Moħokem, moħokem, x'naħżlu? Angel. Angel, Angel. In-nies qed jgħidu the one that I love. U da qed jgħidilna Angel, ej. Mela, zom. Oh, mela, ħanamlu għam l-udjenza. L-ikbar ċabċipa li se taqla din is-song, mela. Yo Angel, yo the one that I love. Mela, nibdew. Angel. It-tieni issa, it-tieni. It-tieni. The one that I love. What bil Angel? Nixtiedi ringrazzja lil Paul Target, Nerico Catering għalli kert tal-udjenza, Marks and Spencer għal-ħwejjeġ, jgħidu li għal-menda darba fil-ġimgħa minn nisda, Big Safe Footwear Megastore għaż-Raben, E-Cabs għat-Texas, grazzi E-Cabs, u Mario Minta għal fotografija. Grazzi Chiara, ebqaw mana. Bħala CEO tal-Istazzjon Nazzjonali,